Waqt dibattitu parlamentari dwar l-indirizz tal-President fil-ftuħ tal-15 il-leġislatura, il-Prim Ministru Robert Abela qal li l-Gvern se jibda jaħdem minnu fih fuq qatta riformi leġislativi ewlenin. Fosthom semma r-riforma tal-liġi tal-IVF biex aktar koppji jkollhom aċċess għal trattamenti ta' fertilità. Semma wkoll bidliet fil-proċess tal-appelli tal-ippjanar biex ix-xogħlijiet ma jkunux jistgħu jibdew qabel jintemm il-proċess kollu tal-appell. Dr. Abela qal li l-Gvern se jressaq emendi biex parks u ġonna li nħolqu jew ġew riġenerati fuq artijiet li kienu tajba l-iżvilupp ma jkunux jistgħu jitnaħħu minn parks jew ġonna. Semma wkoll emendi kostituzzjonali biex persuna ma tiġix diskriminata minħabba li jkollha diżabilità, riformi fil-liġi tal-NGOs biex tonqos il-burokrazija u l-ħolqien tal-ewwel Kummissjoni Nazzjonali għad-Drittijiet tal-Bniedem u l-Ugwaljanza biex tkun gwardjan u assis fuq il-Gvern u jara li s-settur tal-ugwaljanza jkun protett. Dwar l-ekonomija, l-Prim Ministru qal li minkejja l-isfidi internazzjonali u l-instabilità li qed jiffaċċjaw bosta pajjiżi Ewropej, Malta żammet kabbir ekonomiku b'saħħtu. Għalli t-teknoloġiji ġodda bħall-AI joħolqu kemm opportunitajiet u sfidi. Enfasizza l-importanza li l-pajjiż jindirizza l-isfidi ambjentali u klimatiċi. Dr. Abela qal li l-budget li se jitressaq f'Ottubru se jkun ta' investiment fil-familji u n-negozji. Fid-diskors tiegħu il-kap tal-Oppożizzjoni Alex Borg qal li l-Partit Nazzjonalista se jkun oppożizzjoni li tagħmel skrutinju effettiv tal-Gvern u titlob trasparenza u kontabilità. Għalli l-Oppożizzjoni mhux se taċċetta li l-Gvern ikun evażiv meta l-membri parlamentari nazzjonalisti isaqsu l-mistoqsijiet. Għalli l-Oppożizzjoni se tkun determinata u fejn ikun hemm bżonn tikkritika, tistaqsi u tesiġi r-risposti għax għalli demokrazija b'saħħitha teħtieġ tmexxija responsabbli imma wkoll oppożizzjoni li tirrappreżenta, tikkontrolla u tipproponi. Dr. Borg qal li l-familji, iż-żgħażagħ, il-pensjonanti u n-negozji qed jistennew soluzzjonijiet konkreti għall-isfidi li qed jiffaċċjaw ta' kuljum u sostna li kull deċiżjoni tal-Gvern għandha titkejjel skont jekk tkunx fl-aħjar interess tal-poplu. Il-Kap Nazzjonalista saħaq li l-istituzzjonijiet, l-art pubblika u l-poter huma tan-nies u mhux tal-Gvern u tenna li oppożizzjoni b'saħħitha hija essenzjali għal demokrazija b'saħħitha. Temm jgħid li din il-leġislatura se tkun test kemm għall-Gvern u kemm għall-Oppożizzjoni biex jerġgħu jsaħħu l-fiduċja tal-poplu fil-politika.